Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jdur minn pożizzjoni għall-oħra dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. L-aħħar pożizzjoni hi dik li l-Partit Nazzjonalista issa m'għandux pożizzjoni, anke jekk qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali wieħed li se jżomm il-programm. Kien il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li ma' The Malta Independent qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux pożizzjoni. Ftit ġranet ilu dan il-gvern ħabbar li se jagħmel estensjoni tal-IIPs. Min-naħa l-oħra il-Partit Nazzjonalista baqa' siket, ma nafux eżatt x'inhi il-pożizzjoni tiegħu jaqbilx jew ma jaqbilx. Illum għandi lilek bħala deputat mexxej. Tini risposta ċara. Taqblu ma' dil-estensjoni tal-IIPs? Risposta ċara hija din. Aħna fil-grupp parlamentari bdejna nitkellmu dwar dan is-suġġett, m'hemmx konklużjoni għad. Dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jqies li jbiddel il-pożizzjoni tiegħu għal darb'oħra. Ftit xhur ilu l-Partit Nazzjonalista qal li se jżomm il-programm. Fil-kampanja elettorali li għaddiet kien Simon Busuttil stess li qal li se jżommu. Kont ukoll fil-bidu nsemmejtu hekk 4 snin ilu kont kontra l-prinċipju li l-ċittadinanza tagħna għandha tinbih. Ma nafx issa tgħid li ħadd tkun qed tirrevedih. Għejdilna ftit kemm se tkun ir-residenza jekk ma jimpurtax u kemm se jkun l-investiment illi inti se tkun qed titlob forsi żewġ prassi li għandek. L-ewwel qed irid nirrevediha proprju kif saqsitni l-ġurnalista tat-Times. Simon Busuttil kien wieħed li jżomma wara li kien saħansitra qal li jirtira ċittadinanza ta' dawk li jinvestu fil-programm. Nikkonsidraw illi la darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern jirrevedi din l-iskema, jirranġa u jirtira iċ-ċittadinanza għal kull minħada taħt din skema illi tintemm. Dawn id-dikjarazzjonijiet konfliġġenti fuq il-programm li qed ifisser investiment kbir għal Malta saru fl-istess żmien li esponenti tal-Partit Nazzjonalista kienu qed ħadmu l-programm bħala aġenti tiegħu jew jitkellmu f'isem min rid iħadmu.